Wasalna l-punt fejn ħansiru nafu l-verità dwar il-waqf inti jekk mill-istati terra dwar sefhem. Imma dan ħajsir fuq kundizzjonijiet tiegħek stess lest tiżvera dan biss wara li tagħmel l-isfida tagħna u taqra li trid inbagħtu. Irċivejna mirrijiet ta' ittri u aħna tellajna erba' bil-polza. L-aktar tnejn li jogħġbuk jew b'xi mod iktar waħda li ddaħkek di se tieħu ikla b'xejn. Mela, skont il-rekomendizzjoni u dejatuni ta' ġifieri tiġu għall-Brussels u l-baqra u kontet ta' finti nħares lejn għal avorja li ta' tmorru sa' xekk ċar, kontet nħares lejn x'ismu tal-balli. Anyway, ġifieri ħafna entri skont il-gazzetta illum ir-razzjon tal-iġru għalajja kullimkien x'tarun bil-kwiet. U l-istoria nisvera biss, insomma, nafx il-ġimgħa l-ġejja u whatever. Anyway, l-ewwel ittra għandna ftit mill-ittri ħafna ittri, hawnhekk għandi minn Hildbrand Bianco għal kliek. Hildred isem ta' mara jew raġel, by the way, insomma anyway. Mela lil-Marti Sapiano nixtiequ jinsar flok tajba u l-qalzieto joqgħod bil-boxers biss. Imbagħad indirek il-kasow bil-ġem jew blasem fuq s'isfel u jkollu xi ħanżira. Dikken trid kieku, żgħira bil-ġo ilha ma tiekol xi jumejn u jħallija toqgħod tilaqu sakemm din il-povra ħanżira tixba tilaq it-tidlik. Naħseb ġennata kbira tkun xi tajt. Ngħid ma nafx jiena xi ngħid. Skont kemm isabiha l-ħanżira, bħalissa kulhel ma jaqtalax ruħi. Hawnhekk għandi wkoll ittra oħra jisfel is-samba ma' Josette il-ħoxna, nafx nagħmel. Għanna aktar minn daw il-dairs kif jgħidu bl-Ingliż biex nagħmel xi ġinata mid-djar, joħroġ patattu barra quddiem il-palazz ta' Pjazza San Giorgio. You never know. F'kull attrazzjoni naħseb mhux il-palazz. Hawnhekk għandi sur editur jien nixtieq li Martin Sapiano jagħmel ġinata billi jibla fl-ixkun tal-imbit bil-ħalib tal-moża jew baqra billi mbagħad narax jaħleb il-moża jew il-baqra. Kuraġġ Martin, take a chance, issellimkom sellimkom Alfred Freddy Alfred xi ħaġa hekk anyway, ma nafx x taħbu li ma waħda ħanamen, ma seba' naqram. Ok. Iva, iktar għad l-daħkitek. Iva, dima għad l-daħkitni. Nasab li iktar għad l-daħkitni kienet li nindilek bximoza, mux ximoza, bximanzira, unek, li l-għol wahda. Għallu unek, u jkollu ximanzira, zaħra bil-ġuħ, il-matiko xiumej, u jħallija toqtila, u sakem din il-povra ximanzira, tiġbatila, t-tindik, nasab li iktar għad l-daħkitni.